inħalli fil-kapaċità, il-ħila u l-obbligu tal-maġistrat biex tagħmel xogħla. Hekk saħaq il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech meta kienet iwieġeb għad-domandi tal-ġurnalisti li nġabru barra d-dar ċentrali tal-Partit Nazzjonalista u li saqsew għar-reazzjoni tiegħu wara li l-Prim Ministru Robert Abela attakka lill-istituzzjonijiet. Ftit sigħat biss wara li ħarġet l-aħbar li Joseph Muscat saritlu tfittxija mill-pulizija fid-dar tiegħu. Għandek Prim Ministru illi għandek Robert Abela li bħalissa jidher ċar li qiegħed inkwetat ħafna u mhuwiex iffukat fuq il-problemi li għandu dan il-pajjiż. Meta kienet iwieġeb għal aktar mistoqsijiet dwar din l-aħħar storja dwar il-kriżi fil-Labor, Bernard Grech saħaq li jħoss li l-allegazzjonijiet li saru minn Joseph Muscat wara li ħarġet l-aħbar tar-rejd kienu biss intiżi biex ineħħu l-attenzjoni minn fuqu. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista saħaq li jemmen li l-istituzzjonijiet tagħna jistgħu jagħmlu xogħolhom u li għandhom jagħmlu xogħolhom. Jew nħalluhom fil-libertà u fis-serenità biex jagħmlu xogħolhom lejn l-obbligi tagħhom kostituzzjonali u lejn il-poplu tagħna Malti u għawċi kollu. Bernard Grech qal li f'dan il-mument jemmen li huwa importanti ħafna li l-istituzzjonijiet iqumu għall-okkażjoni u wiegħed li gvern ġdid nazzjonalista jista' jagħti garanzija li l-poplu jerġa' jibda jgħix fin-normalità li għandna bżonn.